Tarifi pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat jitfa' dawl fuq dawk bi dħul baxx fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fosthom f'Malta. Jirriżulta li f'pajjiżna fl-2006 kien hemm 11% tal-Maltin u Lawċini li kellhom dħul baxx. Fl-2010 dawk bi dħul baxx kienu iżda 18% tal-Maltin u Lawċin, żieda ta' 7% fuq medda ta' 4 snin. Bil-kejl tal-Unjoni Ewropea dawk bi dħul baxx f'pajjiżna jaqilgħu 5 euros fis-siegħa. Jirriżulta li l-medja ta' dawk bi dħul baxx fil-pajjiżi l-oħra membri taż-żona euro kienet ta' 3% inqas minn dik ta' Malta. In-nisa bi dħul baxx f'pajjiżna bejn 2006 u l-2010 żdiedu b'9% minn 13% fl-2006 għal 22% fl-2010. L-irġiel bi dħul baxx żdiedu b'5% minn 10% fl-2006 għal 15% fl-2010. Mit-tarifi pubblikati mill-Unjoni Ewropea joħroġ li hemm rabta diretta bejn id-dħul ta' persuna u l-livell ta' edukazzjoni tagħha. Fil-fatt, terz tal-persuni bil-livell ta' edukazzjoni baxxa għandhom dħul baxx, waqt li huma 3% ta' dawk li għandhom il-livell ta' edukazzjoni għolja illi għandhom dħul baxx.